Wara li l-ħamis fil-għodu li mħallef Brigitte Sultana spiċċa tisma' kawża f'nofs il-kurutur, hekk kif l-awla li kienet assenjata kien hemm kawża oħra għaddejja, kompla joħroġ biċ-ċar id-deċiżjonijiet politiċi ħżiena li ttieħdu fl-aħħar snin, dan hekk kif sena u nofsilu imbena sular addizzjonali fil-binja tal-qorti imma minflok inbnew aktar awli sabiex il-maġistrati u l-imħalfin ikollhom fejn jaħdmu dawn spiċċaw sempliċiment uffiċini. Bost avukati li tkellmu ma' dan l-istazzjon għalunna li numru kbir ta' ħaddiema faċilment jistgħu jaħdmu minn binja oħra fil-Belt Valletta għaliex fil-verità m'għandhomx jaqsmu mal-ħidma li strettament tal-qorti fosthom l-accountants. Oħrajn għalunna wkoll li dawn il-ħaddiema jistgħu anke jaħdmu mid-dar, speċjalment meta l-gvern ftaħar tant bl-importanza tar-remote working. Sorsi għalunna li l-operat tal-qorti fil-każ li seħħ din il-ġimgħa kien qal li mħallef sabiex tiddifferixxi l-każ iżda insistit li ma tridx jkun hawn aktar dewmien u kien għalhekk li l-kawża saret fil-kuritur. Bost avukati matul din l-aħħar sena sostnew li flok uffiċini kellhom jinbnew 4 awli oħra sabiex ikun hemm aktar spazju għal ħidma u jkun hemm ukoll il-possibilità li jinstemaw aktar kawżi matul il-jum. Iżda frott in-nuqqas ta' strateġija kif ukoll id-deċiżjonijiet ħżiena mill-gvern ta' Robert Abela, il-poplu kif ukoll il-ġudikatura innataw il-ġemp u dan ikompli juri kif in-nies mhumiex fiċ-ċentru tal-politika tal-Labor bdew min esaġerat f'numru ta' kawżi fil-qorti. Jidher ukoll il-gvern m'għandux pjan li jibni sular ieħor fil-qorti iżda l-pjanu li numru ta' kawżi jinstemaw f'binja oħra, strateġija li se teħloq keos kbir għal professjonisti legali. B'dawn id-deċiżjonijiet kollha qed jiġu kkunsidrati mingħajr ebda diskussjoni. Intant il-Partit Nazzjonalista wkoll ilu snin sħaħ jitkellem fuq din il-problema enormi b'infrastruttura li mhix tlaħħaq mal-pressjoni kbira li hemm fuq il-qrati.